Il-President Russu Vladimir Putin mhux biss mhux se jattendi għall-aħħar tislima lill-aħħar mexxej Sovjetiku Mikhail Gorbachev tal-li se jċaħdu milli jkollu funeral statali kif kellu ngħidu aħna l-ewwel President Russu wara li krollat l-Unjoni Sovjetika Boris Yeltsin. Il-Kremlin qal li l-iskeda tax-xogħol tal-President mhux se tippermettilu illi jkun preżenti. Il-funeral ta' Gorbachev illi miet nhar it-tlieta fl-omor ta' 91 sena se jsir is-sibt fil-famuża sala tal-kolonni fil-Palazz tal-Unions f'Mosca, l-istess lok fejn saru l-funerali ta' mexxejja Sovjetiċi oħrajn bħal Vladimir Lenin, Josef Stalin u Leonid Brezhnev. Gorbachev se jindefen fiċ-ċimiterju ta' Novodeviċi ħdejn martu Raissa li għalqet għalija fl-1999. F'dan il-mitfen hemm ukoll bosta politiċi kbar, intellettwali, poeti u membri tal-familja Rjadi. Fosthom hemm Boris Yeltsin, l-ewwel President tar-Russja li kien ukoll rivali politiku ta' Gorbachev. L-uniku mexxej Sovjetiku ieħor li ndefen hemmhekk huwa Nikita Khrushchev, filwaqt li l-biċċa l-kbira tal-mexxejja Sovjetiċi l-oħrajn huma midfunin fil-Pjazza l-Ħamra ħdejn il-Kremlin. Nhar l-erba' Putin ta' l-omor lill-qraba ta' Gorbachev permezz ta' telegramma li fiha ddeskrivih bħala persuna li kellha influenza enormi fuq l-istorja tad-dinja u li prova jimbotta l quddiem riformi biex iwettaq bidliet fundamentali fl-Unjoni Sovjetika. Il-ħamis ix-xandir tal-Istat wera lil Putin ipoġġi b'mod solenni wart aħmar ma' ġenb it-tebut ta' Gorbachev, illi skont it-tradizzjoni Russa tħalla miftuħ fl-isptar fejn miet f'Mosca u wara t-salib bil-mod ortodoss u mess ix-xifer tat-tebut. George Saliba li kien ambaxxatur ta' Malta Russja bejn l-1993 u l-1997 jiġbed l-attenzjoni għal fatt li l-mod kif naraw lil Gorbachev fil-punent mhux kif jarawh f'pajjiżu stess. Kien bniedem najs ħafna, però ma' Russi kif taf inti, ma' Russi ma kinux iħobbuh xejn, għax ir-Russi raw illi l-Unjoni Sovjetika u meta kont hemmhekk jien fil-fatt meta kont hemmhekk jien ħareġ għall-elezzjoni u kull ma ġab 0.05% tal-voti, ġifieri half of 1% biss. Ma' Russi għalkemm mal-opponent kien maħbub u kien infaħħar, imma ma' Russi qatt ma kien stmat bl-istima li kellu fil-punent. Ironikament l-invażjoni tal-Ukrajina mir-Russja qed tiġi interpretata minn bosta osservaturi politiċi bħala tentattiv minn Putin biex ireġġa' lura almenu parzjalment il-kollass tal-Unjoni Sovjetika li hu jinsisti li Gorbachev ma rnexxilux jipprevjeni fl-1991. L-eks ambaxxatur Saliba jemmen li Gorbachev innifsu kellu biċċa mit-tort għal dak li qed jiġri llum. Sa ċertu punt dak li qed jiġri llum fl-Ukrajina nagħti parti minnu tort il-Gorbachev u ħafna tort il-punent għaliex Gorbachev dejjem qal li lilu qalulu inti żarma il-Warsaw Pact u aħna żarmaw in-NATO. Però Gorbachev qatt ma talabilhom di bil-miktub, qatt ma ċaħada l-koll, qatt ma ċaħada li wedu ilu di. Jiġifieri mbagħad meta bdiet l-espansjoni tan-NATO, ir-Russja kellha tieħu azzjoni li ħadet u infatti meta r-Russja għamlet l-annexation ta' Crimea, Gorbachev kien favur. 5 snin wara li ħal poter fis-sena 2000, Putin kien sejjaħ il-kollass tal-Unjoni Sovjetika bħala l-ikbar katastrofi tas-seklu 20.